għajduli li qed noħlom, għajduli li qed noħlom u jekk hu dan għajmunix minn din il-ħolma. Benfica xej, Inter tnej. Għaddi ma nistax nemmen illi irnexxielna nisbantaw Lisbona u namlu, anzi inkomplu dak li fajnejja huwa miraklu sportiv, tim kollu difetti, imma li meta niġu għal dawn l-lili Ewropej qed jirnexxielna nagħmlu miraklu fuq miraklu fuq miraklu fuq miraklu. Inkredibbli. Għadni ninstas ma nistax nemmen li irnexxielna nġibu riżultat illi prattikament għamilna pass ieħor il qudiem għax ngħidha ma jistħoq li l-kelma. Illum nixtieq li ngħid proset l-iktar, ovvjament proset immod ġenerali ma Bastoni żewġ assists dawk, x'assist dak għal Bato u għamel assist ieħor li stajna niskurjaw, jiġifieri, ħadd gost li skurja Barella, dak hu l-atteġġament li rrid nara minn ħatijak, mhux li toqgħod tolli jdek u ħafna kummedji, moħħok hemm għal pezzo u tiskurja, dak hu xogħolok. Hemm rrid ngħid grazzi il-Michael Oliver. Thank you very much, Mr. Oliver. You have made us proud again after what you did with Real Madrid Juventus some time ago. Għax dak il-penalty laqqas taf minn fejn qala. Santa Claus reġa' niżel f'Lisbona din darba ma nafx kif inqala dak il-penalty ġo Mario Nodinoj ftakar illi kif ħanaqbad ngħid, ftakar fil-passat tiegħu u din darba flok ġanna nidaw għamel il-fawli permezz tiegħu ġil penalty ta' tnejn b'xejn skurja Romelu, Onana kif qed jaċċenna tajjeb Brady, fresh saves lejla ħajn iżammew il-clean sheet u li kapaċi jkunu fundamentali. Tattikament qed tkunu tajjeb għal dawn it-tip tal-logħba qed jgħidilna Brady, fil-fatt ġo Mattias Vella qed jgħidilna Onana miljorejn Ewropa. Ma nistax ngħid li m'iniex fimni, happy chapel hu. Vuol dire Brozovic illum. Brozovic kien plejer illi kont qed nibda naqta' qalbi minnu, imma llum beda jiġġieled għal kull ballun, rajna dak l-iljum ta' nofs il-ground illi il-Brozovic li nafu prattikament. Forsi mhux ħanejdilha nota negattiva, imma Lautaro hija top form, Dzeko fl-aħħar ballun, fl-ewwel taqsima stajna niskurjaw ukoll, hemm biex inkunu għadna kollox. Final touch kien jonqos, Mark Trapani jagħmel lilek Romelu hemm ton. Irridu nirringrazzjaw lill-ħabib tagħkom Mark. Michael Oliver li tara dak il-penalti ma nafx kif xi kif rajt varet dispeċi ta' xiex. U mbagħad naraw deflazzjoni. Le, llum għamilna logħba tajba ħafna u ikkontrollajna, ovvjament kellhom iċ-ċansijiet tagħhom il-Benfica grazzi Onana illi wera li hu gowler validu. Voldieri, jekk kif qed jitkejt vassallu Salvana stajna morna minn taħt. Fil-fatt irridu ngħidu wkoll li r-riżultat huwa importanti għax dawn il-Benfica kienu ilhom sena ma jitilfu fl-Ewropa għall-inqas ġewwa darhom. Jiġifieri huwa riżultat li jkompli jagħtina l-prestiġu li issa għadna nistgħu noqogħdu gallerija ħanaraw naqra iż-żewġ timijiet Taljani l-oħra s-ser jagħmlu bejniethom. Ma nixtieqx nitkellem għalissa fuq dik il-logħba. Vollieri, aħna issa l-importanti hu illi għamilna xogħolna, illi Inzaghi ħareġ mill-Lisbona l-unuri, issa sibna biss fil-logħba tal-Monza fejn irridu nagħmlu minn kollox biex inġibu dik ir-rebħa ħalli nkomplu nibbildjaw il-momentum u nkomplu nġibu l-punti
biex forsi nidħlu mal-ewwel erba' qed nara naqra iżjed kummenti hawnhekk Glen Caruana ma nitkellmux fuqha llum dik, issa forsi nitkellmu f'episodji oħrajn fuq dak il-kumment li għaddejt inti. Ejja nipprovaw nżommu il-kummenti tagħna fuq il-logħba tal-lum. Aċerbi ma kienx daqshekk ħażin illum. Dumfries kellu logħba tajba. Jiena fil-fatt kelli dubju, fil-fatt kont iktar nippreferi l kula bdil Vraj u la bil-Darmjan right wing back, imma llum Dumfries kellu logħba oħra eċċellenti, bravo Denzel, ukoll li anki sew fil-fażi difensiva u fil-fażi offensiva kien qiegħed jgħin. Le m'hemmx xi tgħid iżjed illum kienet wirja tajba, grazzi ragazzi, do Mario ftakart fil-passat tiegħek u ta' dan nirringrazzjaw, komplejt paxxina, Michael Oliver one of us forever, mhux se ninsew qatt ta' dak il-penalty li tagħna. Issa naraw se jiġri importanti illi il-ġimgħa d-dieħla f'San Siro nagħlquha il-logħba u nagħlquha malar kemm jista' jkun, qed naraw ukoll iżjed kummenti, grazzi lil Marcel Merġieqa, l-President tal-Inter Club Malta li minn hawn nixtieq insellem sew lilu u sew il-Kumitat ta' ħabriki tal-klabb illi qed jgħidilna grande Inter u keep up the good work. Illum ma stajtx inkun magħkom pressa x'għadni qed nirkupra hemmhekk Alla jrid is-sibt tarawni fostkom ġewwa l-klabb nerġgħu. Eh, Kumment oħra ta' Joseph Brinkat, l-Inter huma tajbin ħafna flubit fejn trid tiddefendi bi 11 u taħdem bil-kontra attakk in my opinion. Meta jridu jagħmlu il-lob, meta jridu jkunu l-Inter li jagħmlu l-logħba imorru il-baħar. Nasal biex naqbel miegħek ġus, però anki l-kummentatur għal dina ħadd ma jista' jifhem dal-misteru ta' Fatima kif l-Inter jibrillaw fl-Ewropa u mbagħad fl-Italja jitilfu lek 10 minn 29. U ma nafx għal raġuni tiġina ħafna frasi l-paragun mal-istaġun 93-94 fejn l-Inter salvajna bxara dikinhar u rbaħna t-tsawefa ma ma ngħidx issa. Ma rridx nasef dak il-paraguni naħseb illum kellna konferma oħra fejn isejra dis-sena t-tazza taċ-Champions. U nerġa' ntenni illi jekk Guardiola dis-sena ma joħodniex ikun ħaqqu swad u jkun ħaqqu l-mewt. L-Inter bid-difetti u l-limitazzjonijiet kollha l-għandna nibqu nilagħbu l-logħba tagħna u bħalma dejjem ngħid minnu l-Alla il-Madonna u r-Redentur tal-Islam. Jiena għalissa nsib dak li kelli xi ngħid. Qedtu infakkarkom illi dan il-programm jekk forsi tliftuh ser ikun dalwaqt fuq il-YouTube channel tagħna. Volder tinsewx tidħlu hemm like u subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi qegħdin noħorġu issa. Suppost il-programm li jmiss ser ikun botta u risposta ta' nhar il-ħamis. Imma suppost il-programm li jibda fis-7:30. Ikolli nammetti li għandna xi problemi biex insibu l-mistednin għal dan il-programm, xtaqt nagħmel programm fuq is-Serje A, nagħmlu fis-7:30 purament minħabba t-tazza UEFA. Però issa naraw naqas se jiġri. Jiġifieri jekk botta u risposta ma jkollniex guests, naraw x'alternattivi nistgħu noħorġu bihom. Jiena issa ħanaqaf hawn għax qed inqum għax-xogħol l-aħwa. Forza Inter, grazzi ragazzi u l-lejl it-tajb il kulħadd. Ciao.